Iva, naf li inti tiġi taqgħu tqum imma ma tħallx għax der li smajt ħafna zaqżieq fuq is-sodda tiegħek, Sinjorina. Xitan int, Sinjorina. Xej ma ngħidlek gawdi kemm tiflaħ, imma qod attenta ma tagħmillux xi waħda lil sejħuk. Ftakar li hu rabbik zaqsqet is-soddawx. Iż-żaqżiq li smaj dak il-ħin kien hawn ċensu. ċensu? ċensu? Isma' xi bċejjeċ u le ma jistax ikun. Yes, dak il-ħin kien. Isma' Sinjorina, mhux biex nindaħallek, imma ċensu raġel miżżewweġ minn barra l-ċetta għandu ruxma ta' tfal. Oh, come on, John. Mela billi miżżewweġ ma jistax jirranġel il-mola tas-sodda x'kull waħda. Il-mod. Ġifieri dak iż-żaqżieq. Moħ l-irġiel il-veru, kif tgħid? Eżatt. Ħaqni tad-din ġuru titfani 10 snin ħobsu ilma. Kieku tisparixxu wara sena. Vera sewwet tajt. Avolja mhux qed nifmek. Imma insomma, int m'għandek bżonn xejn iktarux, Sinjorina. Kurzità. Fajja. Kif jirnexxielek iżomm ruħek daqshekk slim? Bil-flexibility of wealth, Sinjorina. ċens, minix nħu gost narak tbabas f'magna ta' karozza ta' hi. Aħseb wara jiena kissirt rasi mal-bonet tal-karozza. Sewa, issa qed iċċafraf dak iż-żejt kollu ja, u mbagħad naraw kaddej għal pillosor bojot silġu meħden il-pazjenti indafxu mima. Isma' dil karozza ta' Mrs. Pamela Bonello, taf. Ma interessanix ruħi. Sitet kienet ta' Pamela Prati, jew Monika Lewinsky xkull waħda. Issa kunna fal-fejt tajja, inti għawtet li ndaħqu n-nisbejna. Għax jiena hi fejn tidħol li ġene, nintilef. U ngħidlek waħda ċens, jekk rid tpatti għal dik il-praspura li għamilt meta tajt il-filiċej f'biżbal lil Mrs. Bonello, imissek ħsibt f'metodu iktar narif minn dan allura. Ġifieri inti minn tista' tħallini ndawwa l-lira. Għalija tista' ddawwar il-kaxxa ta' Malta kollha. Basta żżomm f'moħħok ċens li inti il-ġob tiegħek huwa infermier qed tifhimni. Ġifieri jekk qed nifhem sew. Sewwa ħsib ċens minn hawn dritt tal-qudiem id-direttur ġenerali b'rapport dettaljat se nagħmilek. Kelmek x'kif għandin kelmek. Għarajna vera zventuratta, issa l-sibt ħabib, se nitilfu. U da meta deċidejt li titlaq mill-isptar int, zomma li tfiq. Ara, ma ngħidlek meta xejn, ma mhux tajtek xi taqliba. Da, kollu ħtija ta' Teresa. U laqqas naħseb se tajli meta ħad titlaqu. Intajt nisettini xi xarej notice. Min se ngħidlek xejn, anzi toħodix bi kbirek, qum filgħodu, ssib is-sodda tiegħi fojta. Issib nitlaq hekk baxx mingħajr ma jitilħadd. U inti deċiżjoni bħal di toħodha hekk mingħajr konsultazzjoni ma' ħadd. Konsultazzjoni mela qegħdin il-Parlament jew. Proset għalik hej xi trasparenza. Ħaħer ġew ukoll, isma'. Jien ukoll qed iddispjaċini se nitilek, imma ma tafx intina il-Teresa sirt inħobba hux. U taf kif naħsibha fuq iż-żwieġ u tafx tifsira nagħti l-imħabba jien. Ngħidlek jiena fuq l-imħabba. L-imħabba mhi xejn li ftarix kbirtu qalbek li ma tistax tħokku. Mela x'inhu? Etnik manda lilek ċens, il għaliex Peter, is-sewwieq tal-ambulanza ma rapportax għax-xogħol illum. Jien mhux qed ngħidlek ma rridx jew ma rridx nobdi l-ordni, imma ma jistax ikun jiena insuq l-ambulanza u nħoħsib il-pazjent li se jkolli mobbi. Isna qegħdin nitkellmu fuq xkora patata. ċens, pazjent, iġġibu u mhux tabbieħ fl-ambulanza. Inti ħsib li qed titkellem ma' Dun Karmio, jien għal-Malti kif jiġi fil-żien iwadbu. Persważa. Ara, ħanajdlek kif nagħmlu ċens, issa mursib il-ġovan u għajdlu jiġi miegħek. U kif tkun barra mill-pjaċir għandi qadja għamilili. Imma qabel ma tmur jasibni ħalli nfehmek eżatt x'għandek tagħmel tajjeb. Ejwa kollu sem. Hawnhekk kulħadd hekk taf, kulħadd hekk hawnhekk insomma issa nieħdok u mmur iwadbek f'postok tas, insomma wabbek il-kelma ġibek taf, impoġġi kif naf jien insomma, intħalli f'idejja u jekk ikollok bżonn xi ħaġa isli tajt li taf, isma' tajjeb dak tal-komiksu. Ħalli f'idejja. Is-sabiħa qiegħda. Grazzi tal-kompliment. Is-sabiħa hi għax ikun qed iħallsu tajjeb jippretendu li biex jorqdu trid toqgħod benninhom ukoll. Kompli, nisimak qiegħda. Ma nkompli xejn, skużi għax hemm mhux lilek qed inkellem. Qed nitkellem waħdi għall-informazzjoni tiegħek. Ħażin ħanajdlek. Mhux sinjal tajjeb ta' titkellem waħdek.
U li kif kont minnek, kont immur nieħu naqra kura. Kont se ngħidlek x'nagħmel. Ftakar li inti qiegħda ġo dan l-uffiċċju grazzi għad-dominanza ta' Mrs. Pamela Bonello. U kif ukoll? Tispeċi li wieħed biss għandi sur professur. Li l-sienek mhux twil daqskemm tixtiequ? Ma qtajġ bl-istudju kollha tiegħek. Mela. Li ġimagħtejn oħra se nħalli din il-kariga ta' segretarja. Għax Anton tiegħi iridni segretarja man-negozju tal-papa tiegħu. Tassew! Għalissa qiegħda nikteb ir-riżenja tiegħi. Ara, dak li tkun se titla' għajdli biex norganizza festin. Ħafna ikel, zebbuċ mimli, sandwiches tal-ġobunu tal-perżut, ħafna xorb soft u irqiq. U nqabbat il-ċensu jorganizzana kor biex noqogħdu nkantaw l-Alleluja bħala ratti l-ħajr tal-li dakinhar nkun ksib plura parti mill-ħelsin tiegħi. Povra Mrs. Bonello. Sewa, inti fris bħal Ħassan u jien nistenna hawnhekk. Inti għal miegħi tafx. U jekk niġi miegħek min se jagħmilulhom inti? L-iktar b'dak il-fonqla ta' Dr. Jelly. Jagħmlu huma jekk iridu il-flexibility of work dak li titlob fimt. Aħna għadnilhom għal kollox, ċens li għadnilhom għal kollox, u għalla ħares jiddeċiedu li jkabru l-isptar, għax kif ngħidlek jien. Lili u lilek qabdu biex inġorrulhom il-ġebel. Kont sa ngħidlek x'jagħmlu. Irkeb, irkeb, imxi ħallem morru, irkeb, imxi. Hello? Hello, Donald? Hi, Don. All right. Yes, aha. Għax għandi dwejja, rridek tiġi ħdejja. No, memx għafet għaddim it-tieqa. No, tista' tgħaddim il-bib, aha. Le, dak il-ħin, security guard ikun għatina ħinna Musa li kun daħlutu fajnejh. Eżatt kif jara lilek, diħel mill-bib. Okay? All right, okay. Thanks. Bye. Allura, diġà ddeċidejtu fejn sejrin toqgħodu. Fil-post tal-villeġġatura ta' huwa. Skont teres il-post fih. Għandu ntrata sewwa, bil-kamra tal-ikel, kċina u tara ċal fuq il-bejt. Biex ta' fuq il-bejt, mhux bil-fors bit-taraġ trid tmur, sakemm ma tinżix bil-helikopter. Insomma, ras, irranġatek għal-festi, Teresa, Jekk ma ħajritek xi żewġ ċemat għal San Valentino wkoll. Bonġu għalikom. Bonġu vassallo. Ħares leja. Dik bulija x'baqgħet ċebbax ħejjar bandera bajda bħali. Ta' kemmi bajda l-bandera li perperint. Allura, Renz, kif tħossok? Blingassa ta' fasmon u. Ħada bi kbira, għax qed inħossni tajjeb, jiena ħanajlek. Għandi sebbu mit-sena biex infiq, nitlaq il-barra minn hawn. Ma jmissekx tistħi, int? Ma jmissekx tistħi? Isma, Teresa, għaltli. L-irranġatu għal-festik mandati. Ara, hekk sejjer. Għod kwiet int, hej, ħallih. Teresa ferħana ħafna bik. Mhix bil-fors, sabet biċċu bħal da biex jaħdem għalija. Għakemmum qarib, Ej, ħalli niċċekkjalkom il-pressjoni. U bik sa nibda. U kemm il-mnija l-awtoroq bħal xulxin? Mux bil-fors, jekk kull darba qegħdin naddu mill-istess toroq. Ir-raġuni ma nafx inhi. Tajba di, għax palissa m'intix qiegħed postok. Inna aktar minn si għanduru għaw f'taslima. U mnalla mux qegħdin induru f'Pariġi għandek tajt. X'namlu ċens? Xi trid nagħmlu? Nkomplu nduru, m'hemmx tagħmelu, sakemm insejbu fejn. Għaċ-ċensu iż-żatat nistennija, imma ġaħam ma rridix tafu ma nistennijiex.
X'ħamba l-mod kif timxi, Dr. Leone? F'xi dwejja. Anke jintar niżeglek. Le, mhux kien irid tinfisser il-mod kif timxi mal-pazjenti. Mela, ma ċerti pazjenti jekk hemm bżonn anke bil-frosta, żiemel tittoqgħod moħħhom dawk kiex kultant. Mhix ruħa ta' din, isna qegħdin fil-korsa tal-marsa. Swiemel, frosta. Dr. Leone, dan il-lingwaġġ ma tantx japplika għal posta serħan bħal dana, jiena ma nifhmux. Ma bil-fors Nils Vassallo, titkellem dan il-lingwaġġ speċjalment meta titkellem fuq Billy Calavato u Renzo Briganti. Aqta ġini f'moħħi. Jaqa. Provaqta. Innaf. Faqta. Ma nafx. Jien naħseb li dawk l-aħjar l-ewwel pass biex ifiqu nifirdu minn xulxin. Imma le, Dr. Leone ma naqbilx taf. Il-għalix dik il-word numru 2 tispeċjalizza l-aktar għal dawk in-nies li qegħdin jibgħatu mill-lack of energy. Jiena qed narhom wisaq għal qalbhom dawk it-tnejn ma ħej. Is-seħer ta' San Valentino. Kuntentizza, aċċettazzjoni, imma fuq kollox l-imħabba li tħossha tiddomina f'kull rokna f'dan l-isptar. L-imħabba b'mod speċjali, Issa ħallija li l-imħabba ta' bejn il-professur Bonello u l-mara tiegħu hija xi ftit żgangata ngħiduha. Ekku. Per eżempju, dawk iż-żewġ pazjenti li għandkom f'ward numru 2, ma nafx kemm qegħdin jagħmlu riklam tajb il San Valentino dawk? Nafal minn qed tgħid għaddew id-dom. Imma dawk b'xorti tajba lina qegħdin iħallsu bil-qudiem. Qatt m'għandekx idea kemm trid flus biex tmexxi sptar u biex tlibbes mara vanituża bħal mija Mrs. Pamela Bonello. U iva, ma insomma. Minti mhux fuq hekk ġejt tkellimni kuġi. Le. Ġejt ngħidlek illi batu għalija biex inkompli s-servizz tiegħi mal-kumpanija fuq rik taż-żejt. Mela mur u tella żejt kemm tiflaħ għax għas-sajf li ġej barra l-karozza Mrs. Pamela ddeċidiet li għandna nixtru lanċa wkoll. U jekk ma nsibux diesel biex nħadmu l-malmi tal-lanċa, nkunu rridu nużaw l-imqadef. Paul, qiegħed tiżufjetta meta jien m'għandix moħħ. Hawnhekk kulħadd bla moħħ billi nżidu ieħor ma jkun ġara xejn. Inkwetat, Paul. Inkwetat int? U m'għandekx mara, aħseb ara jien, Mrs. Pamela. Inkwetat fuq Nicole, in-nepotija li bħalissa qiegħda għandkom għall-osservazzjoni minħabba l-appendiċite. M'għandekx għalfejn toqgħod tinkwieta Lewis dwar Nicole. Il-Nicole tal-waqt nibagħtuha. Tajġ kemm ser jieħdu gost il-boys. Propju dak l-inkwiet li għandi. Għajli, Paul, sa jissir minna din, meta jiena ma nkun xaw, nkun qiegħed fuq ir-rik taż-żejt intella żejt, Jeħtieġ insib li xi ħadd li jimla l-vojt tiegħi. Jekk qed nifhmek sew, inti donnok trid tgħidli. Preċiżament. Int, Paul. Int u Pamela flimkien. Da żgur, inti trid tiftakar li bħalissa qiegħed quddiem il-professur Paul Bonello, l-ogħla awtorità li hawn fl-isptar San Valentino, blista twila wara ismu li mhux se noqgħod insemmihom kollha bħalissa. U kien issa jersbal id-darba l-oħra kontu żgħid l-istess arroganza jgħid Sorgat. Nappella għal ftit aktar rispett lejn il-klijenti jekk jogħġbok sur professur. Imbagħad wara kollox, u jaf li hu n-neputi tiegħek Sorgat. Li naf żgur huwa li jien aħu ammu tiġi aħti u li jien aħu żankel. U dan għalix? Għax huwa kien qal l-Ernest Vassallo, li huwa ma għandux familja, nittama li din mhix invenzjoni oħra tiegħu. Ma nafx ma jiena naħseb li ma fiha ebda invenzjoni speċjali li s-sur Gigi li bezzilu nnifsu. Tazziju ta' individwu li wettaq ruxmata avventuri li ħamru l-wiċċ. Jiena b'dana kollu nħoss li xorta waħda għandi narraħ biex nejnu joklux mill-ħama. U taf inti dana kif qaluli, isma' jiena rrid narraħ tafx. Ara, issa nieħdu ftit kafe. U mbagħad inkomplu nitkellmu wara. Tajjeb hekka? Giovan mhux qiegħed hawn, ħareġ ma' ċensu, ma nistgħux nieħdu kafe. Tajba din, għajt il-Teres, in-Ners Vassalla jew il-Dr. Leone. Tinsix ħanini l-flexibility of work tapplika l kulħadd f'ċirkostanzi bħal dawn? Molli jidher raġa ġejta xejn jena. U inti ħu dal-ġejta għali li Sorgatu ma kun ġejta xejn.
Inti kontat, signorina Marika, mux soltu ma tkun xaw. Ma l-lum ma ġietx, għax għandha l-omma ma tiflax. Dik xabba fuq taħħa ħafna, eh? Ħafna fuq taħħa da xċor ma nisaf daqqa dik. U l-naputi tħobbu kol, eh? Iffissata fuq u imma u. What do you mean? U għara, musa l xej biex ma noqx ninkwetak. Ola jena smajt ħafna fuq, imma dwar il-marda tiegħu għatibem nothing. U għal-marda tiegħu xej speċjali da. Lack of energy suppost, imma dak marda waħda għandu li ma jistax jara mara. Jena ma nafx, għal fejn ġiġo sptar. Forsi għax l-sptar jismu San Valentino, no? Għana jillek jimmalaj refeġi l-isptar dak. Dak ġi l-isptar biex jeles minn Marika. Għax ħaseb il-lek jibqaw nekku, jitaqta qalba. Tiżżewġ raċħat ieħor u jkun jista' joħroġ ħieles. U allura dara ma setax sifer u kien jaħles bil-pulit. Ma setax sifer. L-ewwel nettax kienet mur waraħ. It-tieni dak ma jsifirx, la blajru u waqqas bil-baħar. Kważi qed ngħid li jena ma jixraqlekx li nkun ħeżanken. Għatta int, flok għatta jien. Insomma, jena ħabib tiegħu ta' ma nħux gost ngħid kontri, imma daka ħajtu mħassra wisq, mimlija ħofor. Ħofor intiċenti. Qed tara kif fibni mill-ewwel. Mulli jidher dik ix-xabba ila ġuvni mhux tal-ħabba gozz. Imma hekk bniedem ta' karattru, x'taħseb? Xi ħadd bħali hu kif sirdin. Insomma, ma jiena tar twisq ta' surgata xina l-ħaqtajt qalbi lil Teresa issa. Jena qed ngħid għal xi ħadd li kapaċi japprezza iż-buħija ta' xebba bħalma hija s-Sinjorina Marika. Kif ukoll is-sinċerità tagħha. Ħalejtek jena, forsi nara każijiet tard. Ejjoqgħod. Daf xed, dejja u tajjeb xed. Għaw naħna wasalna. U le dana u. Ejwa, mela taf se nagħmel. Issa sabur inħabbat sewwa jiena u mbagħad biex nabbu l-pazjenta ejja wajni inti taf. Sarraħ rasek ċens, għax dejjem kif qed tinsar. Dan naħseb li dana hu, mhux dan hu. Insomma, jien naħseb għandek żball, taf x'jens. Għaliex għandi. Ara oħroġ dik il-karta, għax minn għalija mhux dak kien in-numru. X'karta Li tatna ners vassallo. U dik il-sejt issa jenna fejni u dan hu ejwa u dan. Mela inti ċerti muru wara. Sejja, issa malli ngħajatlek ejja għajni ħalli nabbuha. Malli rajjat li tuħx sib tarani ġej li. Mhux dejjem kif rid tinsar. Għamu jirrispondi ħadd, Ġovan. Għaw il-bib imbexxa. Mela ħallitunna nbexxa għalina apposta hu. U intaqbad u idħol x'int tistenna. Tajt, nidħol. Hekk ħallitunna nbexxa. Dieħel jinta. U mela. Hello, emmek id-depo? Arħalli ngħidlek, jena il-professur Paul Bonello tal-Isptar San Valentino. Nixtieq inkun naf jekk kelkom xi rapport ta' xi aċċident li fih kienet involuta ambulanza. Le? Taċċertani li le? Tajjeb, nirringrazzjak. Li ma nistax nifhemu kif l-aġenzu laqgħa Ġovan u ma qed jirrispondu l-mowbajl. Stenna. U jien li nistenna? Qed niftakar f'xi ħaġa. Nersi ma ġibduwix. Fex takart issa? ċensu m'għandhomx mobile. Xiġifieri m'għandux mobile. Żgur m'għandux mobile, għax il-mobile ta' ċensu rajtu mitluq. Fejn rajtu? Kif insejt fejn rajtu? Jivintu kol qed tinsa issa. Fejnu Dr. Briffa? Ħalli jibda jitħaq bik, jisimek tgħid li jinsejt. Ġara. Ejja mala ruħ salik minn iġġara. Idħol mala. Fajt, ġara. Għadina l-xamil, xwaħda di l-xamil. Bil-mod. Xamil, ċensu, mis. Iftaħ hibba ġafanejja, mala.
ċens, skużani ċens, ma naftekx, fejn ġovan. So, ġovan, so. Iva, ma xafnejt. So, ġovan, ċens, xamidlek ċens, skużani ma naftekx. Ejja, ġovan. Da kollox, sew kej, kolli fidejk is-saħna, ċens. ċens, wara t-tana. Missa Marika fej qiegħda. Batali għal-professur Bonello. Kolkom bużullottin, intom dak li naf. Biċċa xogħol ġibtu waqastna. Isma' mhux se naħal jien ukoll u bdil affari. Mhux miegħu kont? U da, kif jaqbad jidħol f'dar in-nies da? Bħal dak il-kallu ma tafx kif inhu mfassal ċensu. Dak dik il-karta li tajta inti lifa. Flok daħal f'bib daħal fieħor. U malli daħal ġbin. Ajma ċet. Eda ċet, ejja ħeċa. U kif daħlu sibtu ma' wiċċi, sibtu wieħed minn dawk il-ħallelin li jidħlu jisirqu l-anzjan u daħal jisraq l-ommi. Allora mbagħad kont pronta, bad vażun daqsiex ta' ċaquf u f'qajtul u f'nofs moħħ u kemm kelli saħħa. Imbagħad M'hemmx għalfejn tkompli, l-istorja nafa kollha. ma kellix tort u x'veru. U le, ma tarax, m'għandek l-ebda tort inti? Mela kollu tortijaw kien. Daqsekku, imma jiena nixtieq nkellmek fuq Bill. Kemm nixtieq nittawallu ja ħasra. Fuq il-fejqan ta' Bill, propjament irid inkellmek, fuq pjan li ftemna dwaru jien u Dr. Leone. Tifhem? Ja ħasra ma nafx qed tgħid profs. Fuq pjan strateġiku, mhux fuq pjan mediku. Tisbaħ. Tiftakar id-darba l-oħra kontet lek li lilek nixtieq nużak bħala strument għal-fejqan ta' Bill? Issa, il-mod li inti infaxxajt ras ċensu wara l-qsamtilu bil-vażun, lili u lil-Dr. Leone tagħna idea ta' kif lilek nistgħu nużawk fil-pjan biex infejqu lil Bill dal-bar dejjem. Ħawatni ta' ma nafx qed tgħid profs. Għalissa għid biss, viva d-daqqa tal-vażun! ċens, xamlu lek, ċens, kondak naxar fuq il-bejt, għadek tal-facċata għal terza ħalluk libs taħar, ċens, xamlu lek, qalbi, Frejma, għadix għallaj daqqa ta' demonju. Sajta jħilek, ċens. ċempju tixtara mġorat. ċaħda din, meta ġajid ċens, jenna missija ċens, ta' għara ċens, ridu jiġu tfal u ġaw jaraw kitfall ċens. Ejwa, Allura, diġà deċidejtu fejn se nintaqgħodu. Stenna xirem bil-ġaħat. Attent, Marcel, attent, biex ma nkunx fuq xulxin, ħabba il-close-up. Ħanaġaw neħdu għaj. Għax huwa kien qal lil Ners Bonello